Il-festa tal-Imnarja tfisser it-tmiem tal-istaġun agrarju għall-bdiewa Maltin. Il-ħadd diversi bdiewa rħewla lejn il-ġonna tal-Buskett bil-prodotti tagħhom sabiex jesebixxuhom fil-wirja tradizzjonali bit-tama li joħorġu b'xi premju għall-frott u l-ħaxix tagħhom. L-istaġun li għadu kif intemm kien tajjeb għall-bdiewa minħabba l-ammont ta' xita li għamlet matul ix-xitwa. Tgħidilna aktar Anna Zara, President tas-Suq tal-Bdiewa. L-eluq tas-sena agrarja anka jinħasdu il-qmuħ kollha, is-silla, dari kien żmien id-dris bħalissa, però issallu id-dris xorta tisir, però flok ma jsir bil-bima jsir bil-magni. Meta tgħid l-iskop li jingħalaq l-istaġun tal-bidwi, dik hija x'kien jinħasatu anka il-qmuħ u l-affarijiet ġenerali. Ma naqsux it-tjuri differenti u lajta tispikkat tas serduq. Spikaw ir-razet differenti ta' fnik, domestiċi u kummerċjali. Il-President tal-Għada ta' Trobbija tal-Fnik, Felix Farrugia, spjega x'wassal biex sar magħruf il-fenek rebbieħ. Imma f'din il-festa tal-Imnarja, illum irnexxielu joħodha dan il-giant prestiġjuż ħafna. Iġib il-pis bej 9 u 10 kilos. U kienaw madwar 12 esebitur u flimkien esebixxew mal-150 fenek. It-tnejn filgħodu l-attività fil-Buskett tkompli bwiriet ta' bejjem, klib tal-kaċċa u tal-fenek.